F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon elenka l-miżuri ġodda fil-budget u li fi kliemu se jkomplu jtejbu ħajjet l-anzjani. Dwar il-pensjonanti, il-Ministru qal li mis-sena d-dieħla se jkollhom żieda ta' 8 euro fil-ġimgħa. Fakkar li dak li kienu jirċivuh f'sena 10 snin ilu l qed jirċivuh fl-ewwel 8 pagamenti u qal li żidiet fil-pensjonijiet jammontaw għal mill-inqas 3583 euro jew kważi 70 euro fil-ġimgħa. Spjega li s-sena d-dieħla se jkompli jonqos id-distak fi dħul tal-pensjoni bejn dawk li twildu qabel l-1962 u dawk li twildu wara, distak li noħoloq bir-riforma tal-2006. Dan se jsir billi dawk li twildu qabel l-1962 u li s-salarju tagħhom jaqbeż id-dħul massimu tal-pensjoni ta' 23,500 euro se jingħataw aġġustament fil-pensjoni tagħhom. Madwar 26,000 pensjonant mistennija jibbenefikaw minn din il-miżura. Mistoqsi dwar iż-żieda ta' sena fil-kontribuzzjonijiet soċjali, il-Ministru Falzon tenna li l-età tal-irtirar ta' dawk imwielda fis-76 se tibqa' dik ta' 65 sena. Qal li sallum kellhom bżonn 41 sena bolol biex jieħdu pensjoni sħiħa meta jgħalqu il-65 sena. Bil-bidla issa se jkollhom bżonn 42 sena kontribuzzjonijiet biex jieħdu pensjoni sħiħa ta' 65 sena. Spjega li dan ifisser li jekk persuna bdiet taħdem meta kellha 23 sena se jkollha biżżejjed bolol biex tieħu pensjoni sħiħa ta' 65 sena. Fakkar li l-Gvern daħal bosta krediti għal bolol u qal li kors ta' 4 snin fi grad ta' baċċelerat jiswa daq sentejn bolol u jekk persuna tieqaf taħdem biex tieħu ħsieb lill-ulieda tibbenefika wkoll minn kreditu ta' bolol anke jekk tkun qiegħda jew wafqet mix-xogħol minħabba raġunijiet ta' saħħa. Dwar il-pensjoni tar-Romol, il-Ministru qal li dawn se jingħataw żieda addizzjonali ta' 3 euro fil-ġimgħa fil-pensjoni jew 162 euro fis-sena, dan apparti 8 euro żieda fil-ġimgħa fil-pensjoni. Il-Ministru fakkar ukoll li persuni li ma kellhomx biżżejjed bolol imħallsa għal pensjoni se jirċievu bonus skont kemm ħallsu bolol. Mis-sena d-dieħla dan il-bonus li beda jingħata fl-2015 se jiżdied għal 550 euro għal dawk li ħallsu sa sena bolol, waqt li dawk li ħallsu sa 9 snin bolol se jingħataw bonus ta' 1000 euro. Qal li minn din il-miżura se jgawdu minnha l fuq minn 16,000 persuna u l-aktar nisa miż-żewġin.